Aħna qed ngħixu ġo nasba, ġo din is-sistema. Illa x'jekk tiskopri lilek innifsek. Il-Knisja bye. L-edukazzjoni bye. Politika. Is-sistema medika bye. Il-politiċi l-ewwel li jitilfu żorma bħal-Knisja. Illa il-Knisja ħanidħol fl-aspett tal-Apokalissi, sewwa. Il-Knisja msemmija ħafna fil-kitab tal-Apokalissi u insibu b'mod ċar kristall iswed fuq l-abjad x'hemm miktub għal xi qed tirreferi. Mela fi żmien l-imperaturi. Sewwa l-Istudjus Irrenius li kien jgħix 130 sena wara it-twelid ta' Kristu, sewwa, dan għamel studju fuq l-iskrittura tal-Apokalissi, sewwa, illi allegatament din jinnaf ġiet miktuba minn Ġwanni, l-awtur tal-Evanġelu ta' San Ġwan, sewwa, daħat ma jafhom dal-affarijiet, illi fuq din l-iskrittura sakra, illa liġ veru sakra, xed tagħmellek profezija dwar se jiġu qed ngħaddu minnhom dawn l-affarijiet, tal-bliħ dawn l-affarijiet sewwa. Imma dak iż-żmien meta kien għamel l-istudju Irrenius dwar l-Apokalissi, dan ħaseb illi il-bestji tal-Apokalissi allegoriċi bida jqabbilhom maċ-ċesrijiet ta' Ruma. Sewwa, u kien qal illi qabel ma l-New World Order jiġi fis-seħħ, sewwa, l-żmien li qegħdin f'dan iż-żmien aħna, sewwa, se jqajjem wieħed rasu mill-Knisja Kattolika. Se jkun hemm personaġġ illi għalih miegħu marbut is-sekwenza ta' 3 sittiet, sewwa, illa lix fil-Apokalissi hemm miktub illi the number of the beast is actually the number of a man. Mhux dal-Antikrist li qed jgħidu ġej xi alien u ġej ħaġa leha. Huwa bniedem bħalna, imma għandu awtorità. Minn hemm fuq, meta ngħidlek minn hemm fuq, biex biss mewwiet. Minn entitajiet astrali, entitajiet negattivi, għandu awtorità u potenza kbira ma ninsewx il-Knisja. Għandek sigriet, ġo sigriet, misteru, ġo misteru, il-Knisja Kattolika sewwa. M'hemmx taħwita, anzi għandhom kollox organizzat, kollox pjanat, din hija l-iżjed entità. Kif iridu mamma? Ovvjament. Għalhekk qed lek hemm it-taħwit. Għax kif iridu huma? It-taħwit naħseb qiegħed fil-moħħ tal-bniedem mhux qasjaf se jaqbad jemmen. Il-moħħ tal-bniedem mela jiena meta bdejt nittepja fil-Bibja, jiena studjajt il-Bibja tħalt fil-font ġifieri, u bażikament il-grobda tiegħi kollha speċifikajt x'hemm fil-Bibja u x'm'hemmx fil-Bibja fuq aljeni u teknoloġiji u dawn l-affarijiet u profeziji u allegoriji. Mela persuna meta jiena bdejt naqra l-Bibja l-ewwel darba, qed mela kif hawnhekk fil-Bibja u miktub illi Alla benvolenti, il-Knisja tgħidlek li Alla benvolenti u Alla jħen u bla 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 li titolbu jtik, imbagħad tidħol fil-Bibja. X'hawn miktub. Illi da ħareġ ordnijiet lil Mosè u l-patriarki biex jeqridnu ġnus sħaħ, biex jeqirdu l-trabi, l-nisa u nisa ħobla u weqret bla remors ta' xejn, kisser u waqtol, xemm miktub. Imma ma rridux naqgħu fin-nasba għax isma' xemm miżjed fil-Bibja. Hemm affarijiet veru interessanti. Għalhekk l-okkult ma tidhekx tkun tafu l-Knisja. Illa lix dawn huma allegoriji. Alla għatlek ma jeżistix. Iġifieri dawk in-nies li kienu jemmnu fl-Allat, dawk kienu qed jadoraw aljeni, mhux Alla. Sewwa, aħna qed nitkellmu dwar Alla, qed nitkellmu dwar in-natura. Dik li m'għandix remors, dik li m'għandix rieda, dik li ma tikkastigax, dik li ma tippremjax, dik li toħloq u terġa' tiddistruġġi dak li ħolqot. Mhux bħal dak li ta' 10 kmandamenti u għallek isma' jekk ma timxix mal-kmandamenti tiegħi ħajkun hemm il-konsegwenzi kif insibu fid-duttrini ta' Mosè. Sewwa? Ġifieri hemm ħafna affarijiet illi ma jagħmlu sens. Imma inti meta timplementa l-għodda l-okkult biex tidħol sewwa fl-allegoriji tal-Bibja inti jissib ħafna affarijiet li tgħid ara hawnhekk Alla li jrid joqtol li jrid hemm mhix veru. Hekk hemm miktub ma dik biex tingannak. Hemm miktub hekk imma n-narrattiva qed titrikjak illa lix is-sens u l-intenzjoni tal-awtori sakri huma biex jaħbu l-erf, il-gnosis, l-eżoterija. Sewwa, xi jfissru dawn l-affarijiet mela? Għal-mod tal-kelma, inti qed taqra fuq Ġakob fil-Bibja
u qed timxi man-narrattiva rajtu Jacob għamilek fil-verità qed taqra dwar nerv fil-ġisem inti. U ma tafx. Vera? Żgur. Eżempju l-ħajja ta' Ġesu 33. In-numri kollha li huma assoċjati ma' stejjer bibliċi huma numri allegorika li għandu jaqsmu mal-ġisem tal-bniedem. Fuq li ma nerf ġifieri. Fuq il-Vegas. Ħantik eżempju, ċar kristall ħajfmu kulħadd. Fuq l-istorja ta' Jacob jisa fuq tal-Vegas nerf, għax dak Jacob spiċċa ġol balena, xek, u l-balena jiġisu fuq l-istonku. Allora mbagħad għandek estja vera. Tagħmel sens, tad-dulur. Tagħmel ħafna sens, ħafna sens. Għax il-Vegas nerf huwa dak li hemm il-liver, l-istonku kollox u l-oroloġija. Il-bibja hija anatomija tal-ġisem. Inti meta taqra b'mod dogmatiku se taqaf fl-iżball, jew se ssir xettiku, jew se ssir Kristjan fanatiku.